Is-soltu nassoċjaw l-ispettaklu tal-festi fil-villaġġi Maltin man-nar. Iżda din is-sena r-raħal ta' Ħaz-Żebbuġ se jmur pass oltre. Minflok in-nar se naraw l-ilma. Tkellimna dwar dan mad-dilettanti membri tal-każin San Giuseppe. Bażikament hemmhekk għandna show tal-ilma, is-sinkronizzat mal-mużika u mad-dawl. Bażikament li ħanaraw għada ħajkun hemm id-diski għaddejjin u d-dawl għaddejjin mad-diski u ħajnżlu qtar tal-ilma drops li ħajffurmaw ċertu forom li mhuwiex soltu li narawhom bl-ilma. L-ispettaklu bl-ilma se jagħmel id-debut tiegħu fil-ħamis filgħaxija fil-pjazza ta' Ħaz-Żebbuġ. Dawk preżenti se jaraw wirja pjuttost patriottika hekk kif il-qtar tal-ilma se jieħdu l-forom tas-salib tal-kavallieri fost simboli Maltin oħrajn. Dan se jkun segwit minn spettaklu ieħor forsi iktar mistenni dak tan-nar. Wara din ix-show ħajkonna show tan-nar minn fuq il-bejt sinkronizzat mal-mużika wara din ix-show li qed naraw warajja il-ħamis 28 ta' Lulju. Iż-Żebbuġin għandhom ħafna għal xiex ikunu kburin din is-sena, mhux biss minħabba l-idea innovattiva tal-ispettaklu tal-ilma, iżda anke minħabba r-rikonoxximent li ħadu lura f'April għan-nar tal-art. Nhar is-Sibt għandna l-ħarqa tan-nar tal-art Grounds on Fire illi tkun speċjali għas sempliċi fatt li dis-sena sirna champions fin-nar tal-art. Il-każin San Giuseppe minn dejjem kien magħruf għan-nar tal-art.